Il-Bank of Valletta se jkun l-ewwel bank li malli joħroġ il-Compliance Certificate, jiġifieri ċertifikat li juri li l-binja imbniet skont il-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-bank se joqgħod fuqu u bekk il-klijent ikollu moħħu mistrieħ li jista' jmexxi mal-bank. Il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia qal li dan il-Memorandum of Understanding se jwassal għal effiċjenza fil-proċess ta' min irid jixtri d-dar. Skont dan il-ftehim, il-bank jista' juża ċertifikat li jkun inħareġ sa 3 xhur qabel u se jkollu wkoll aċċess digitali dirett għas-sistemi tal-awtorità biex jivverifika l-validità tiegħu. Dan għandu jnaqqas il-ħtieġa ta' dokumenti addizzjonali u jħaffef il-proċess ta' valutazzjoni tal-kreditu. Qabel kien ikonna ħafna issues marbuta mal-kjarifikazzjoni madwar il-permess madwar il-binja partikolari. Issa b'dan l-arranġament il-bank ħajkollu aċċess biex ikollu l-compliance certificate tal-binja li ma jridx ikun ilu antik iktar minn 3 xhur u għabbażi ta' dak il-compliance certificate ikunu nistgħu immexxu b'mod aġili l-proċess tas-self. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal li dan il-ftehim għandu jnaqqas id-dewmien fil-proċessi u jżid it-trasparenza bejn l-istituzzjonijiet. L-Awtorità tal-Ippjanar hija responsabbli milli tħares il-kondizzjonijiet u l-iżvilupp li jsir ġewwa pajjiżna. U konna tinsibu istanzi fejn ikun hemm dewmien eżaġerat kemm fil-proċess min-naħa tagħna kif ukoll mill-proċess tal-bank biex ovvjament ikun jista' jagħti l-loan għaliex ikun hemm ċertu kjarifikazzjonijiet li jkun hemm bżonn. U allura ħassejna l-bżonn u flimkien mal-Bank of Valletta qed isir dan il-ftehim biex once li nkun inħareġ il-compliance certificate, il-bank għandu aċċess dirett għas-sistema tagħna biex jivverifika li attwalment il-compliance certificate huwa wieħed validu u dak il-validità ta' dak il-compliance il-bank jista' jserraħ moħħu li pratikament l-iżvilupp huwa skont il-permessi neċessarji. Il-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri qal li dan il-ftehim għandu jwassal għal proċessi aktar ċari u effiċenti u ħeġġeġ istituzzjonijiet finanzjarji oħra jadottaw modelli simili u għażiet li dan il-qafas ma jbiddel l-ebda obbligu legali iżda jdaħħal struttura prattika li tibbenefika lill-klijenti u lis-settur tal-proprjetà.